għal min tixtieq titlob. Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Nitolbu għalina l-koll biex nifmu iżjed kemm iħobna Alla u hekk inħobbu ħlura aħna wkoll kif jixraqlu verament. Grazzi Sinjur Alla talli tħobna bla tarf. Nixtieq nitolbu għall-familja minħazza Bbar, għal ruħoħti Mary u għall-bżonnijiet ta' Ċoli u Rita minn Pembroke. Nixtieq nitlob għat-tifel Victoria. Nitolbu b'mod speċjali għal Rita. Aziz Ġesu tiegħi, nitolbuk li jkollok ħniena mill-familja tiegħi u idħol inti għalina għax ma niflaħx nara u ġieħ fil-qalb tat-tifel u fil-qalb tan-neputi. Ġesu, jekk jogħġbok, ibgħat l-Anġli Kustodji tagħhom biex iwaslulhom il-paċi bejniethom. Grazzi Aziz Ġesu, berikhom. Uħud liħsibom, ressa omlejk, grazzi, inħobbok. Nitolbu għal-mara l-mulej jafxan da bżon. Nixtieq nitlob biex tinaqat iktar il-familja interna u aktar dik esterna li kull membru tal-familja irattab qalbu, jinsa l-passat u jaħfer biex il-koll ninaqdu aktar fil-paċi u fl-imħabba tal-mulej. Ma nħarsux lejn il-ġid materjali li jintem, iżda nħarsu lejn il-ġid spirituali li jrid ikunu li jwassalna għand il-mulej. Għal dan nixtieq nitlob fis-sem il-mulej Ġesu. Li qalilna li jekk nitolbu bil-fidi, Ġesu se jagħtina dak li nitolbuha. Grazzi Ġesu. Nixtieq nitlob għat-tlet uliedi sabiex jikkonvertu u jisalvaw. Nitlob ukoll lill-Alla biex inkun imfejqa minn tfixkil mentali u ħsibijiet ħżiena li x-xitan iġibli. Għandi bżonn il-paċi u t-tranquillità tal-mulej u li x-xitan jieqaf jisraq li lena u saħti. Ġesu huwa aqwa mix-xitan. Nixtieq nitolbu għal tfajla li tinsab muġuha ħafna budnea. Nixtieq nitlob għall-ħabiba tiegħi Rita għax niqsam id-dawl minn għajn waħda. Nitolbu wkoll għall-oħta li għandha ċesta f'dara u daqt jagħmlula city scan, imma nitlob speċjalment għal tifla ta' 7 snin li tbagħti bid-diabete. Din it-talba bagħtitilna persuna minħazza Buċ. Nitolbu ħafna għal tarbija li qiegħda s-sibiju. Nitolbu ħafna għal Dorien u l-familja tiegħu għax kellhom inċident bil-karozza u għandhom bżonn ħafna talb. Dorien muġuħ ħafna għax għandu ħafna qsur u t-tarbija ta' 5 xhur għandha l-konsegwenzi tal-ħabta. O Alla, kun int l-għajnuna tiegħi fil-mart tiegħi. Żommni kalm u biegħet minni kull ħsara, kemm għar-ruħ kif ukoll għall-ġisem. Il-mulej iberikna l-koll. Nitolbu għal Dorin Xkembri li ħadet żewġ titqibiet ġodara u għada qiegħda ħażin. Nitolbu għal mara għax nhar it-tlieta se tagħmel operazzjoni maġġura. Nitolbu ħafna għaliha ħalli ma tibżax u tidħol għaliha b'ħafna kuraġġ. Nitolbu għal persuna għax tbagħti bid-depressjoni. Għandha widnejha u l-istonku juġawa wkoll. Nitolbu għal koppja miż-żejtun li bħallum 11-il sena ilu inaqdu fis-sagrament taż-żwieġ. Nitolbu biex il-mulej Ġesu ikompli jitfa' l-ispirtu tiegħu sabiex jagħmlu dejjem ir-rieda tiegħu. Iżommhom maqudin fl-imħabba bl-għajnuna ta' Omna Marija li dejjem tieħu ħsiebhom.
Nitolbu għal ruħ il-mara tijaj. Nitolbu għal ruħ il-raġel tijaj edi, li ħallina aktar minn sentejn ilu, il-mulej jagħtih il-paċi. Nitolbu għal l-irwieħ tal-ġenituri tijaj, Konċetta u Karmelo Sammut. Nitolbu għal l-irwieħ tal-ġenituri tijaj, Marija u Giuseppe Zammit, għat minsijin minn bintom Ketrin u l-partner taħħa Ivan, il-neputijiet Matthew u Veronika u l-pro-neputijiet Kajler u Nadesh. Nixtieq nitlob għall-irwieħ ta' Enriku u Giuseppa De Bono mill-Belt. Nitolbu għall-irwieħ ta' Marija De Bono mill-Furjana u għall-familja Sherry. Nitolbu għal Marija Kassar li fl-10 ta' Novembru għalqet 18 sena mejta. Qatt minsija minn wlieda Carmen, Josephine u Francis. Nitolbu għal missieri Abraham Kurmi li miet ta' 69 sena minn ħall-qormi. Qatt minsi minn bintek Rina, żewġa Mario u neputijiet Alizea u Denzel. Nitolbu għal ruħ Alfred Spiteri minn San Juan li ħalla din id-dinja fit-8 ta' frar tal-2020 fl-età ta' 80 sena. Qatt minsi minn Martu Agata u l-ħames wliedu. Nitolbu għal ruħ l-Aziz Andrew Zammit li miet fi frar li għadda. Inkomplu nitolbu għalih sabiex jikseb is-saltna ta' Alla. Nitolbu għal żewġi Anthony Borch li ħallina fit-12 ta' Diċembru tal-2020 fl-età ta' 74 sena. Nitolbu għal Carmelo Zammit li llum 12 ta' Novembru huwa l-ewwel anniversarju mill-mewt tiegħu. Nitolbu għal ommi Carmen Xiberras li ħallitna fit-22 ta' Diċembru tal-2005. Nitlob għal ruħomni Marija Rosaria u għal missieri Giuseppe Xkembri Missuri li għandu l-ewwel anniversarju mill-mewt tiegħu fit-12 ta' Novembru. Qatt minsija minn uliedhom u l-nepotijiet dejjem f'qalbna u nħobbukom. Tifkira għażiża ta' Robert Anthony Aġus li mar jiltaqa' mal-mulej fl-4 ta' April tal-2020. Qatt minsi minn Martu Lizzja u liedu, żwieġo, nepotijiet u pro-nepotijiet. Għal min tixtieq titlob? Flimkien ma Federrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Ibatilna t-talba tiegħek b'SMS fuq 79 37 38 76 jew ċemplilna fuq 99 05 01 75. Jekk tixtieq tista' tibatilna kopja tas-santa ta' min tixtieq titlob għalih. U fil-każ ta' anniversarji, żwieġijiet jew okkażjonijiet simili, tista' tibgħat ritratt tal-okkażjoni. Dan għandu jkun dejjem bil-permess tal-persuni involuti. Nirċivu r-ritratti minn għandek b-email fuq cenaklu@gmail.com jew WhatsApp fuq 79 37 38 76. It-talba tiegħek flimkien mar-ritratt jekk ikun hemm jiġu mxandra kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija.
għal min tixtieq titlob. Flimkien ma faderrej toledo u ċenaklu ġesu jiena nafda fik.